10 qdiet volontari li jispeċjalizzaw fil-ħarsien tal-annimali bejniethom se jingħataw fondi ta' aktar minn 76,000 euro. Dan ntqal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Mart il-Prim Ministru Lidja Abela, il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima. Mart il-Prim Ministru Lidja Abela qalet li għaqdiet ta' dan it-tip għandhom bżonn kemm jista' jkun għajnuna biex ikomplu jkunu il-vuċi tal-annimali. Qalet ukoll li se tħares il-qudiem biex qotjiet simili jibqgħu jingħataw. Biex jieħdu ħsieb 250 qattus għandhom madwar 3,000 euro fix-xahar bħala spiża. Ġifieri l-ammont ta' finanzi li għandhom bżonn huwa wieħed kbir, għandhom bżonn ukoll riżors uman aktar volontira biex jgħinu u jkunu hawnhekk preżenti biex effettivament jieħdu ħsieb l-annimali. U fuq kollox naħseb għandna bżonn aktar għajnuna u riżorsi biex inkunu nistgħu ninfurzaw il-liġi ħalli fl-aħħar mill-aħħar l-annimal ikun protett kif jixraqlu. Il-Ministru Anton Refalo qal li lan tal-Fond tal-ħarsien tal-annimali hu li jtwettqu proġetti li anki jagħtu għarfien wiesa' tar-responsabilità tas-sidien tal-annimali. Fl-istess ħin qal li b'dawn il-fondi jistgħu jittjiebu wkoll is-servizzi ta' riabilitazzjoni fil-komunità biex ikun hemm faċilitajiet aħjar għall-annimali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima fakkar kif tul din is-sena l-għaqdiet volontari ibbenefikaw minn investiment ta' 3 miljun euro. Dan huwa l-akbar investiment dirett li qatt sar fis-settur tal-volontarjat.